Il-ġimgħa filgħodu komplet tinstema' x-xhieda fil-każ ta' Erin Tanti, mixli bil-qtil tal-istudenta li kien jgħallem Liza Mary Zara. Il-każ imur lura 19 ta' Marzu ta' din is-sena, meta tfajla nstabet bla ħajja f'ħoġor l-irdum ta' Haddingli. Fix-xhieda tiegħu hu l-vittma Nicolas Zara qal li huwa kellu relazzjoni tajba ma' oħtu. Zara spjega kif fl-għodwa ta' 18 ta' Marzu huwa mar iżur waħda mill-kumpaniji tal-familja fejn Mark Ċangura qallu li ra karozza suspettuża wara bib id-dar tal-familja. Wara li identifikaw lil sit il-karozza bħala Erin Tanti, Nicolas Zara qal li fittex isem l-akkużat fuq l-internet biex jiskopri aktar dwaru. U għażiet li dak li sab ħasbu u għaldaqstant kiteb email lil missieru biex jinfurmah bla ġir suspettuż ta' oħtu u Erin Tanti. Fil-5 ta' wara nofsinhar kompla jixed Zara huwa mar id-dar fejn sab lil Liza Mary fil-kamra tagħha. Kien propju f'dak il-ħin li mar jagħmel rapport lill-pulizija kontra Erin Tanti, li ma rapport żamm mistur mill-vittma biex ma joħloqx kommozzjoni. Hu il-vittma li kien joqgħod għal rasu żied jgħid li meta qal lil Liza Mary biex tmur għandu hija rrifjutat. Aġir li skont ix-xhud kien stramp għaliex normalment hija kienet tħobb tmur għandu. Nicolas Zara fisser kif l-għada filgħodu Mark Ċangura qallu li oħtu la kienet fil-kamra tagħha u lanqas fid-dar, għalhekk huwa rrapport tan-nuqqas tagħha lill-pulizija. Huwa temm ix-xhieda tiegħu billi qal li t-tentattivi biex isibu lil Liza Mary sfumaw fix-xejn. Żied jgħid li meta daħal fil-kamra toħtu sab ittra oqra iżda ma miss xejn aktar. Il-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-każ ta' Erin Tanti akkużat bil-qtil ta' Liza Mary Zara mistennija tkompli fil-ġimgħat li ġejjin.